Din l-istorja tal-jiem li fl-età tenera ta' 13-il sena tidef lil missieru iżda flok sab lajnuna minn sħabu f'mument daqshekk diffiċli sab kompletament l-oppost. Li kellu 13 sena, baġikament kien għadu kif tilef lil missieru ftit tax-xhur qabel, irritorna lura l-iskola u minflok sab nies li setgħu jissapportjaw, sab sħabu li jibdew jittargetjaw. Baġikament fuq is-social media bdew jikbu ċertu kummenti kontrih bħal pereżempju imnalla miet missierek, issa missierek jista' jħorruh għax m'għandux bżonn jibqa' jisma' l-qrid tiegħek. Minn hemmhekk il-bullying fuq li mhux biss ma waqafx iżda żied fid-doża tant ispiċċat tinduna b'dan kollu ommu li tkellmet mal-iskola. L-iskola avviċinaw lilna l-FSWS biex nkunu nistgħu nassistu fis-sitwazzjoni. Li ingħata l-possibilità li jmur counseling biex anke mhux biss jipproċessa it-telfa ta' missieru manka dan il-bullying li kien għaddej minnu. U minn barra hekk anke il-persuni li kienu qegħdin jgħaddu dawn il-kummenti u jibbuljaw ġew ukoll mitkellma u biex aħħar mill-aħħar is-sitwazzjoni tmur għall-aħjar. Dan hu episodju wieħed minn 900 każ li l-ħaddiema tal-FSWS seħabtu wiċċhom magħhom ta' kuljum. Episodji ta' cyberbullying li min jagħmilhom ikollu biss l-iskop li jweġġer il dak li jkun billi jabbuża permezz tal-internet. Propju fil-Parlament nhar l-erba' nagħlaq it-tieni qari fuq abbozz ta' liġi li għandu lan li jikkontrolla u jnaqqas dawk ir-reati speċifiċi li jsiru b'mezzi diġitali. Dawn huma s-cyber stalking meta xi ħadd isegwik jew josservak online biex ibeżżek u s-cyberbullying meta xi ħadd jeddek joffendik jew iwassal ħsara psikoloġika bl-użu tat-teknoloġija diġitali. Dawn tal-aħħar se jsiru reatu jġorru pjena ta' bejn sena u 5 snin ħabs u multa sa' 30,000 euro. Pieni li jirriflettu s-serjetà ta' dawn ir-reati. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal spjega waqt konferenza tal-aħbarijiet dwar servizzi mfasslin apposta u kif il-liġi ġdida se tottal kulħadd waqt li tagħmel enfasi akbar meta l-abbuż isir fuq minuri jew persuni vulnerabbli. Il-messaġġ li rridu nwasslu b'din il-liġi huwa li maħniex ħan nittolleraw bl-ebda mod min jagħmel ħsara, min ikun vendikattiv, min jippersegwita lin-nies sempliċement għax qiegħed moħbi wara xi screen jew sempliċement għax qiegħed moħbi wara xi fake profile. Il-pajjiż għandu mpem b'saħħtu illi dat tip ta' persekuzzjoni u ħsara nifqulu.